في القلبة ام لهن منتي يحتفل فوكالي تطور أطفوليتي ام ننتي لبسة الجيشة jina bdejt nikteb il-poezija minn meta kont żgħira ħafna, ġifieri ma nistax ngħid li kien hemm xi avveniment partikolari f'ħajti illi nembaħni biex nibda nikteb poezija. Ngħidlek li għalija huwa proċess kważi naturali bħal meta tarbija tibda timxi jew mbagħad titkellem. Il-poezija favorita tiegħi jisimha Wormla għaliex jiena trabbejt hemmhekk u hija poezija li tfakkarni ħafna fit-tfuliti, ħafna tifkiriet fosthom tan-nanna. Minn barra li nikteb jiena għallima, ix-xogħol tip għall-għallima nħobbu ħafna, imma nixtieq li nkun nista' nikteb full time għax il-kitba fiha anfisha tinvolvi ħafna u ħafna ħin.